Il-Ministru għall-Finanzi l-Professur Edward Cicluna żvela l-interessi veri ta' deputat nazzjonalista Mario De Marco fin jidħlu kwistjonijiet ta' ħasil ta' flus. F'artiklu fit-Times of Malta, il-Professur Cicluna tkellem fuq ir-rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea dwar istituzzjonijiet Maltin u spjega fid-dettall il-ħidma tal-Gvern Malti kontra l-ħasil ta' flus u t-tisħiħ tal-istituzzjonijiet li jaħdmu f'dan il-qasam. Fil-fatt l-aħħar xhur u snin kienu implementati bidliet importanti ħafna li l-Ministru Cicluna jispjega f'ċertu dettall. Però kien hemm każ li ma kienx magħruf pubblikament li l-Ministru Cicluna għamel referenza lih. Mar lura s-sajf tal-2015 meta ma De Marco kien qiegħed jitkellem miegħu fuq emendi għall-att kontra l-ħasil ta' flus. Cicluna tkellem dwar kif Mario De Marco, avukat tal-kriminal, kien qed jirrappreżenta lill-oppożizzjoni fil-biċċa xogħol delikata li jkunu emendati l-liġijiet Maltin kontra l-ħasil ta' flus. Iżda fjum minnhom telaq maġġel minn laqa fuq is-suġġett u mar l-imrieħel fejn għandhom l-uffiċini l-FIAU u l-MFSA. Dan għamlu biex jeddet istituzzjoni li ftit minuti qabel kien qiegħed jiddiskuti mal-Ministru Cicluna kif suppost għandha tissaħħaħ. De Marco kien qed jiddefendi b'kemm kellu saħħa klijenti bl-isem ta' Fenplay. Taljani li kienu qegħdin jaffaċċjaw akkużi serji ta' rabtiet ma' organizzazzjonijiet kriminali bħal Indrangheta u saħansitra kien hemm mandat ta' arrest Ewropew fil-konfront tagħhom. L-istituzzjonijiet Maltin kienu rtirawlhom il-liċenzja u dan minħabba suspetti ta' ħasil ta' flus. Però De Marco kellu l-wiċċ imur jiġġieled u jeddet biex jaqbes għalihom fl-istess ħin li fissem il-Partit Nazzjonalista kien mistieden biex jgħin fil-bidliet leġislattivi kontra l-ħasil ta' flus. De Marco huwa l-istess kelliem tal-Partit Nazzjonalista li qiegħed jitlob għar-riżenja tal-Ministru Edward Cicluna u fl-artiklu tiegħu Cicluna ma joqgħodx lura milli jitkellem dwar din it-talba u jesponi l-ipokresija tal-kelliema tal-Partit Nazzjonalista għax De Marco huwa biss wieħed minnhom.